Matul din il-ġimgħa pajjiżna diġà reġistra 9 fatalitajiet kaġuni tal-pandemija bil-każi ġodda jaqbżu l-1000 fl-aħħar 6 ijiem. Il-Ministru tas-Saħħa konferma mewta oħra kaġun tal-COVID-19 kif fl-aħħar sigħat f'pajjiżna il-vittmi telgħu għal 245. Il-vittma hija mara ta' 82 sena li tilfet ħajjitha fl-isptar Mater Dei. Fl-aħħar 24 siegħa nstabu 151 każ ġdid tal-coronavirus. Din iċ-ċifra ittella għal 16,280 in-numru totali ta' persuni li ħadu il-virus f'Malta sa mill-bidu tal-pandemija. Bil-Prim Ministru quddiem din is-sitwazzjoni jibqa' jitkellem dwar business as usual meta fil-verità tikber il-pressjoni fuq it-tobba u l-infermiera fl-isptarijiet. Sa Mejju, business as usual. Il-każijiet attivi fil-komunità bħalissa huma 2801 fil-waqt li fl-aħħar sigħat 180 persuna mill-imxija fiequ biex il-każijiet ta' persuni li fiequ telgħu għal 13,234. Mill-187 każ imħabbra tul il-jum tal-erba' bħal jiem preċedenti ma nataw ebda dettalji minn fejn jew mingħand min dawn il-persuni ittestjaw pożittiv u wisq anqas kemm minnhom kienu sporadiċi. Il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar ukoll id-dettalji brabta mat-tilqim għal kontra il-virus fejn b'kollu sissa ingħataw 15,316 il-doża bħala medja kuljum qed jingħataw bejn wieħed u ieħor 1000 doża maqsuma bejn iż-żewġ vaċċini. It-tilqim li qed jingħata bħalissa huwa tal-vaċċin Moderna u dak tal-Pfizer BioNTech.